Il-ġimgħa filgħodu ingħata bidu għall-14 edizzjoni ta' Żiggużajk Festival tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ mifrux fuq 10 ijiem fil-Belt Valletta u anke f'Għawdex. Fl-ewwel jum mart il-Prim Ministru u l-patruna ta' dan il-festival, Dr. Lidja Qabela, żaret spazju kreattiv fil-Belt fejn tkellmet u ltaqet ma' tfal preżenti. Dan il-festival se jgħaqqad artisti lokali u internazzjonali biex jippreżentaw teatru, sfin, mużika, arti viżiva u rakkontar ta' stejjer dinamiċi. F'konferenza l-aħbarijiet, Dr. Qabela sostniet li f'dan il-festival it-tfal jistgħu jkunu kreattivi u jitalmu ħiliet għal ġejjieni. Huwa festival li se jkun mifrux fuq 10 ijiem fejn it-tfal u żgħażagħ se jkunu jistgħu jgawdu minn prestazzjonijiet illi hawn esebiti kif ukoll f'workshops. Il-workshops se jkunu qegħdin jagħtu l-possibilità li t-tfal u żgħażagħ biex jesprimu l-ħiliet tagħhom u anke l-emozzjonijiet tagħhom u dak huwa s-sabiħ tal-arti illi jservi bħala bridge, bħala pont bejn l-esperjenzi individwali u l-arti. Preżenti wkoll ma' Dr. Qabela kien hemm iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Ċafaj u d-Direttur tal-Festival Marta Vella. Żiggużajk se jibqa' għaddej sal-24 ta' Novembru li ġej.